Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb esprima tħassib dwar kif il-Gvern qed jibdel il-pożizzjoni tiegħu dwar l-impjieg tal-ħaddiema tal-Air Malta. Semma fost l-oħrajn id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru meta qal fil-kwistjoni tal-Air Malta se jkun hemm luġieħ. Ikkwota lill-Ministru Tonio Fennek jgħidlu li dwar il-ħaddiema tal-Air Malta għad irid ikun hemm diskussjoni, meta fil-laqgħat tal-Steering Committee kien qal li dawn se jkunu assorbiti mill-Gvern. Is-sitwazzjoni qed twassal għal frustrazzjoni u inċertezza fost il-ħaddiema u l-familji tagħhom, b'mod partikolari wara li tkeċċew il-ħaddiema tas-Salmon Palace. Kien għalhekk li b'mod unanimu l-ħaddiema qablu li l-General Workers Union tagħti ultimatum lill-Gvern biex jagħti garanzija ta' xogħol lil ħaddiema li jridu jkomplu jaħdmu. Tkellmu aħna l-fatt li mill-istqarrijiet li qed isiru dal-aħħar minn esponenti tal-Gvern jidher ċar illi min-naħa tal-Gvern mhux ħajati l-ebda garanzija lil dawk il-ħaddiema tal-Air Malta li jinsabu żejda illi l-Gvern jipprovdilhom impjieg alternattiv. Għalhekk aħna inkwitati fis-sitwazzjoni, mhux aħna biss inkwitati il-ħaddiema u l-familji tagħhom. U għalhekk ġew okkażjoni qed tieħu l-pożizzjoni għax mhux fair fuq il-ħaddiema, mhux fair fuq il-familji tal-ħaddiema li jibqgħu jgħixu f'din l-inċertezza. Fl-istess laqgħa Tony Zarb ħabbar ukoll ir-rapport dwar l-Air Malta li l-kumpanija Ernst & Young għamlet għall-Gvern Malti sewa 3 miljun euro. Minkejja li fl-Steering Committee kien hemm involuti diversi partijiet, inkluż il-General Workers Union, ħadd ma kien jaf x'kien il-kontenut tar-rapport li l-Gvern ippreżenta lill-Kummissjoni Ewropea. Ma nafx x'għamel il-Gvern u għalhekk ir-responsabilità ta' kollu għandha taqa' fuq il-Gvern. Skont iċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv tal-Air Malta, l-att ta' ħaddiema li jridu jispiċċaw mill-kumpanija ilaħħaq is-600, ċifra li l-General Workers Union qed titlob spjegazzjoni dwarha.